Il-kap nazzjonalist Alex Borg bat li l-Lawċin jirreġistraw mal-gvern. U għamel dan waqt attività politika fir-Rabat Għawdex kif sostna li l-Lawċin għandhom jippruvaw jidħlu jaħdmu mal-gvern. Garanzija waħda, kuntratt wieħed. Serħu raskom, morru rreġistraw. Provaw itlu mal-gvern! B'din il-politika Borg irid ireġġa' lura l-arloġġ għall-passat lejn fi żmien Giovanna De Bono fejn kien hemm aktar minn 700 tawċi reġistra għal xogħol mal-gvern, b'differenza bil-politika ta' gvern Laburista illum ġew irdupjat il-ħaddiema li jaħdmu mas-settur privat. Fil-fatt aktar minn 13,300 ħaddiem Awċi illum qed jaħdmu fis-settur privat, b'differenza għal ftit aktar minn 5,000 li kien hemm fi żmien gvern nazzjonalista. Ta' min jinnota li b'din id-dikjarazzjoni Alex Borg mar totalment bil-kontra dak li qal f'intervista li kellu fil-Gazin fejn sostna li l-ħaddiema tal-gvern se jħarrikom lejn il-privat. Ressaqhom il-privat, dawk, intihom il-privat biex ikunu jistgħu jibqgħu il-privat. Mela, mela nassu kif. Mhux ovvja. Kif ħaddihom Mhix mhux hekk qedlek fil-bidu. Kif ħaddihom il-privat? Ovvjament, irridu naraw li jkunu skilled u nitrenjawhom u retraining biex ikunu jistgħu fil-privat. U tneħħihom. Ħarrikom lill-privat. Intant Alex Borg waqt l-istess attività politika ta' permess lill-Prim Ministru biex iżur il-Gżira Awċija. Dal-aħħar ġimgħat, kull ġimgħa naraw ħiterraq l-Għawdex. Ma importax. Ejja kemm trid Għawdex. Dan wara li għal darb'oħra ddikjara lilu nnifsu bħala l-Prim Ministru tal-Awċin. L-Awċin iridu Prim Ministru bħalhom, Prim Ministru magħhom, Prim Ministru Awċi.